Senjuri, nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa minn Ħażabbar. Eżattament minn triq ir-Redentur. U ħabat tajjeb ħafna għaliex ninsabu biss ftit tiem il-bot mill-ġimgħa l-kbira. U ħabba dal-imniefa ta' Covid għat-tieni sena konsekuttiva ħafna nies li jħobbu jagħmlu dawn l-usanzi ta' żmien il-ġimgħa l-kbira ħajkollhom joqogħdu neqsin. Ejja, aħna mhux tek, aħna dan usan, aħna xogħolna u number one naraw eżattament minn fejn ġew daw id-drawwiet u tradizzjonijiet. Tuħan intaqgħu ma' xi uħud minn dawn in-nies illi propju mhux ħajieħdu sehem għal darba din is-sena minħabba li mhux ħassir. U number 3 għax aħna l-Maltin. Mhux inbilli tal-inna l-affarijiet. Jekk ma ngħaddux mill-bieb, ngħaddulek Mit-tieqa jew mill-ventilation. u allura ħanorukom ukoll kif sa jsiru ċertu affarijiet din is-sena. U biex nifmu minn fejn oriġinat il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira u tal-irxox, għax kważi dik kienet qabilha, rridu mmorru lura fi żmien il-kavallieri għax l-ewwel nies li ġabu din it-tradizzjoni kienu Griegi ġejjin mir-Rodi. U qegħdin il-Birgu għax propju it-tradizzjoni bdiet hawnhekk fil-Birgu. U l-purċissjoni bdiet propjament f'dawn l-inħawi, mix-xatt tal-Birgu għaliex iż-żgħażagħ ta' dak iż-żmien kienu joħorġu bl-istatwa tal-irxox, jibdew minn hawnhekk minn fejn il-Knisja tal-Karmnu, imorru jduru id-diversi toroq tal-Birgu nar Sibtilejt, għax importanti, nar Sibtilejt biex imbagħad finalment jispiċċaw fil-parroċċa ta' San Lawrence ta' Warajja. Sa minn dejjem il-purċissjoni kien ikollha takkumpanja banda d-doq marċi trionfali. U wara l-Birgu kien imiss l-Isla u anke Bormla biex jagħmlu l-purċissjoni. U ma nistgħux insemmu triq ir-Redentur u ma niġux sar-Redentur tal-Isla li hemm devozzjoni kbira marbuta miegħu. X'qed tagħmel? X'qed tagħmel? Għax skont it-tradizzjoni, apparentament fi żmien lajt tajjeb kienu jieħtlu fin-djar tan-nies u jbaħru biex inti d-dar tbattala mill-ispirti ħżiena. Issa l-problema l-għandi hija li l-wara irid ikun ta' żebbuġ. U dik ta' żebbuġ? Le, ma ngħidlek xorta taħdem jien. U irid ikun imbierek f'ħatt il-pad. Mela ma nafx, prova ma. Nippruvaw nbaħru għal dak. Id-dbaħħir, kontu tagħmlu dbaħħir intom? Iva. Kif tagħmel għat-talba xtajt? Ejjena, għasaf nitlob. Basta. U tiftaħkru dbaħħir. Tawis fermela Dak li tal-dajes. jagħmlu. Mhux ta' Bakir tal-imbarat. Ħanbaħrek, ħanneħħilek l-ispirti ħżiena. Għandi bżonna xawwek, iva. issa id-dbaħħir Iva. Kienu- Erba ta' filgħodu. U mux ħafna, mux naqra ħafna, xina wieħed mill-li nerfa men. xterfa xkun. Nerfa l-bahra l-kbira u U iktar bahra l-awtila. ilek sentej issa nies. Ili sentej. U taf li jagħmlu lek issa li fuq moħħok l-istess bil-wera li jkunu Bitrab. is-sena l-oħra. Illum ma tistax ħabba l-fajjar alarmi doqlok kollox ġennina dar. Festa għalija hija l-irxox. U hawnhekk qiegħed xejdulkom il-grupp tal-armar xex tiġu. Le, għek kommissjoni ġimgħa l-kbira. Kummissjoni ġimgħa kbira ġewwa il-Birgu tajjeb. Issa intom kontu l-ewwel purċissjoni li qatt saret f'Malta jgħidu skont. Jgħidu għek u r-rabad. Sewwa. Mandu kun intom l-ewwel, ma nix ngħid xejn, jekk hemm xabb mir-rabat li jaf jgħidli. Min jgħid li għaw, min jgħid. Isma' tista' għax aħna ovvjament naraw il-purċissjoni tpassiġġen barra, imma ma nkunx nafu x-xogħol li għaddej hawnhekk. Mela titlaq iċ-ċoqlajt tibda u x'ikun qed jiġri hawn ġew. Le, għaw ġew, s-soltu għaw, bħalissa jkun għaw ċertu vari għaw, jkun fadal Kristu mejjed prattikament u naħseb il-varanka, għax għawek jinżlu il-vari, ġajna bdejna bis-sistema, kienet fl-antik li n-nizlu għom bil-ġumma taħħom. Ġifiri fras il-randan, n-nizlu il-Redentur u l-Ort, u bat nibdew bil-kanolla. Sfortunatament rġajna bdejni s-sena l-oħra,
wasanna sat-tinivara u faqqet il-pandemija. Femi li naqra, interessanti, ġiri intom tistennaw ċertu ġranet qabel lajt biex nizlu ċertu vara partikolari. Ija, rġajna dik kienet fi żmien ta' qabel il-gwerra, hawnhekk il-fari kienu jinżlu bil-ġurnata tagħhom, ġimgħa. Ġiri dakinhar ħadd niżel Veron, pereżempju. Per eżempju, u dan, issa rġajna bdejnija konna, bdejnija mis-sena l-oħra, sfortunatament wasanna fit-tieni vara, il-kanolla, niżżennija, jinżlu proċessjonalment il-knisja, u faqqet il-pandemija u ma komplejniex. U dit ispjega dik it-toqba kbira li hemm fuq, hemmhekk suppost hemm. Dik hija n-niċċa tal-vara l-kbira. Sewwa li bħalissa qiegħda fejn issa. Qiegħda l-knisja, għax peress li għandna Xi jiddiżvjaġik l-iktar imma? għal-kolla, aħna nkunu jenna sena nistenna, il-ġimgħa l-kbira. Mela, ħdejja għandi tnejn miż-żebbuċ pageant group, tajjeb għandi lil David u l-Kenneth illi kieku kienet sena oħra mingħajr il-pandemija kieku bħalissa għaddejjin gazzaw mhux hekk. Kif tħossukom li għattini sena mhux se ssir terġa' l-pageant? Tħossok naqas Trump u għax tkun inna 17-18 sena aħna għaddejjin ġifieri tħossaw. Kiku, għax, etnar eżempju s-sit l-mxerdin, il-post jisumu xarmat, kiku kif kun għaddejjim bħal żmien sena? Li kiku għawara għastar, għax karta pesta, pal karmu għazzaruħom u ħafna attività siġar hemmhekk għax ikun l-art differenti ħafna. Kien, kull sena, għax dar l-istorja kulħadd jafa, ma nċem fiex tilaf fija, ġivi kuħat jaff se jiġri, ma tajċ għandek jinnaf. Kif jirnexxilkom imma, jina nexxil naħseb nara xi darbtej hawnhekk. Li toħolqu skript differenti kull darba, u li jżommok, mhux għax toħolqu. Żgur kif qed tgħid inti il-ġrejja tal-passjoni kulħadd jafa, ġifieri jekk tiftaħ il-Vanġelu ħatara u l-istess kull sena anke meta fis-sens aħna nipprovaw id-dram tagħna nirrelataw ħafna mal-ħajja moderna, naqbdu temi attwali li jkunu qed jiġru kemm f'Malta kif ukoll mad-dinja kollha u nipprovaw indaħluhom fl-iskript. Allura jkollna żewġ binarji, jkollna dak il-binarju fejn għandna l-ħajja ta' Kristu u n-naħa l-oħra parallel miegħu jkollna is-sitwazzjonijiet tal-lum. Pereżempju sena minnhom meta kien hemm terremot kbir ġewwa Ħajti, irnexxielna noħolqu pageant, bdejna b'nies ġejjin mit-terremot u ħadnihom lura fil-passat u għadna l-istorja. X'inhi l-ikbar ħaġa li qatt tagħmiltu? Naħseb, jiena kull sena, kull darba niġi biex nagħmlu l-pageant, dejjem nivvintalhom. Għandi lil David u l-Gabriel u l-Gilbert, jiena noħlom, u mbagħad kemm ngħidilhom nofsa kelma u David ipinġi u inqatta' l-ħadit, pereżempju dan li qed taraw hekk, dan għamilnieh kollu f'sena minnhom, jiġifieri iddeċidejt qedtilhom x'taħsbu jekk nagħmlu extension. U bdew qattaw il-ħadit. Naħseb biċċa xogħol kbira li għamilna wkoll li żanżanna minna islaleb ġolda, taqabna l-palka minna struttura tal-ħadit u t-tisliba għandek is-salib jitla u jieħu tisbita letteralment ġifieri jinżel xi pietu fuqhom ġifieri jieħu daqqa sew. Ġieli ġralkom xi ħaġa tad-daħħa, eżempju naf l-ewwel bdejtej li xi ġralkom darba minnhom. Sena minnhom jiena nagħmel il-parti tax-xitan u kellna il-biċċa ta' tentazzjonijiet fil-deżert u kien hemm Ġesu qed jitlob hekk qiegħed waħdu fil-kwiet u nidħol jiena u għadha bdejt nisma' naqgħod bis-sima żgħira minni iswed ngħid biex qed jitqu fis-sens. Ma d-daqqa tajna qattusa mixja miegħi, daħlet qattusa minn barra u ddeċidiet li tidħol fil-pageant ukoll. Darb'oħra kellna ħamiema tiġri hawnhekk jiġifieri. Nagħmlu San Franġisku. Isma', nistgħu nagħmlu naħseb xi 3 sigħat għaddejjin tajjeb, grazzi ħafna jiena nawguralkom, jalla s-sena d-dieħla tkunu tistgħu tellgħu dak li tant tħobbu tajjeb ħalli niġu narawkom u ngħidu reġgħanna lura l-pageant. No, intkom ħatkunu qed tippruvaw toħolqu l-atmosfera imma b'mod online u xek. Ekku, fil-fatt inqadna l-entitajiet kollha tal-festa flimkien biex ovvjament iwasslu servizz fiċ-ċirkostanza preżenti għan-nies tal-Birgu. Il-ġimgħa kbira u lejt
kemm xejn ma nazzardax ngħid iħobbuhom aktar milli jħobbu l-festa tal-lokal, speċjalment lejt il-kbir, u l-vojt enormi li jinħass dal-ġranet trid tipprova timlek xi ħaġa. Għal daqstant se nkunu qed insandru diversi xandiriet online fuq Facebook, fuq il-paġni kollha tal-entitajiet tal-festa fejn fil-ħinijiet u l-ġranet kollha li normalment kien isir xi ħaġa u kien ikun hawn xi ħaġa se nippruvaw noħorġu filmati tal-passat, ħanistednu nies li s-soltu jibsu ta' personaġġi biex nintervistawhom u noħolqu naħħajb Xi tagħmel? situazzjoni preżenti. Bil-kappelli konna nselmu. Tipprova sellem. Nawgurawlkom. Grazzi lilkom ukoll. U l-avventura tagħna dwar triq il-redentur reġgħet spiċċa hawnhekk il-redentur tal-Isla. Ekku, aħna xtaqna li fisem daw kollha illi għaddejjin minn xi marti u nkella għaddejjin minn xi tbatija jew għal qattilfu xaf din il-pandemija niddedikaw talba fissimkom kollha quddiem ir-redentur tal-Isla. Otwajja paħanin ġasu feddej tal-bnedmin, għawni mixħu tal-kubtejja qoddimek, l-umilta kollha nara fil-biżerji tiegħi u nistqarli għal dnubiti ma jistħoqlix li nkun mismuħ minnek. Iżda b'qalbi nidma nemmen li inti tilqani bħalma lqajt midinbin oħra. Kbira hija x-xewqa tiegħi o Ġesu Redentur, li inti tiqaf miegħi fil-bżonnijiet kollha li bħalissa ninsab fihom. Meta nġib quddiem għajnejja li inti li bentalla, nemmen li inti tista' tgħinni. U meta narak mobbi bis-salib, nagħmel kuraġġ għax niftakar kemm tħobbni. Imma fuq kollox jiena ngħidlek kif inti qed lill-missier tiegħek ikun li trid int. Grazzi Sinjur Alla u aħfilli Sinjur Alla. Fl-isem tal-missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.